Grazie li mek, ħansemmi mal il-kompetizzjoni tal-Carlbros, grazie għal-kompetizjoni tal-Carlbros, li kwa għadin jarawna u koll, il-Sonja, il-Charles, il-Xanizu, il-Xanaja, nsemmilom minn qalbi, tistaw terbħu mela ta' kamra tal-banju bi titlu issa fil-pagġna ta' sibtek fuq Facebook. Tinsewx u koll Carpiza, et trebbaħkom u koll il-Trudi, kull ma tittamil itlu emmek, għal iġdak u koll u għal-rigal illi jista jkollkom, mekk qed taraw tal-basket imma parti dak ukoll għandna Trudi, s-softoj li sibuħ fuq sibtek għal darbohra se jkun ta' xi ħadd minnkom. Sempliċiment like. Għanna jissa, għed nitħax, miskina sejra ek. Wasalna għal-bib taħna terba saqaj, tafu li t-laqawkom maħafna minnom u bot partikolar u kol masidom li tafu mu kol bħala personatajiet. U għalek nil-qamjaj li l-Tizzjana Kalleja u li l-Nala! Hello! Kifint? Aċċitament kbir, għanna hej. Hello, Ryan, hello. Poġġi, poġġi jemmek. Għatara l-ek naqra s-salot. Nala, għada kem tatna souvenir zaħid, għabel ma bdejna. Imma, bleċitament. Dak bleċitament. Ejja, banan. Tafra jidra. Kif għalfej semmejta nala, għan imdewek? Mux ħabba Lion King, jow. Ħabba Lion King. Mela, nala, ta' Lion King, go. Bil-mota xista t-il-fjuri. Jek boy, Simba, jek girl nala. Ta' mel setto, ek. Tamer, imma l-lum naħseb naħseb. L-lum le. Għaratta. Oh, tu applausinna, brava. Kem għatta minni, mami, proud. God bless. Ibqem ta' id-lum xtamil id-dar. Naf li mullux għamlet l-ek l-għat s-semmi, għamlet l-ek wahda t-inkiteb, oh. Oskur. Waħt għamlet. Fil-fatta t-jedu l-pjanti maħalli għom xa, għalix. Le, mux taqsek. I, għarab, palissa per esempio ta' kunu d-dar id-dar l-ar. Għara xie ġmil. Għax id-dar jisu territorju taħħa ta' fkif. Muxek. Par per eżempju, Rocco, ma tanċa pieċin il-li ġitna la. Fil-fatti, Rocco kena neħuħ minnaw biex tafna dilkom kollu xaħna. Kena neħuħ minnaw għax xinra l-nala maħagos xej, eh? Għax jimma fżajtux, dabħa ma ta' jitħol xaħat id-dar u ma ta' fżax. Allora ma d-nilux, xinra. Imma sa' kem joqot umba, tal-lura jgħat innaħa l-ohra. Fil-verita vera, jisom għandek tfal u għettuħu xsibon, xina per eżempju biex ġejtaw, tajt il-lesti għabel, l-lesti li la. Affarijiet ġviri li anka jek tkun preparata 100 xorta meta jkollok pet, kelb, so fil-kastana eżempju, trid tippreparaha ħafna qabel. Imma nala issa issa din il-ġimgħa ħatalaq wan. Ej, għanda l-birthday. Xieħlew. Forse nibdew nimmaturaw. Imma meta kienet zaħira kienet ta' menna għara affarijiet. Għet jissemmi timmatura. Mux omma. Maċċej, jina maċċej. Imma le, Il-kelb għal-sidu jgħidlek. Jista' jkun illi ġiet tiġbaħ ħafna lilek, hekk kavolja. Tafxini, tafxini n-nota vera. Ħoru, ħoru xieħlew. Għax xi kultant. Toqgħod tgħidha xi ħlew, għax jien nafx tagħmel id-dar. Xi kultant meta pereżempju aħna nkunu Għana raw klip, u najdu għadu f'da jiġbaħ il-sidu, darba rajt fuq għadi. Illi l-kelb vera ma ċertu żmien jew sidu, jibdew jiġbħu l-xulxin. Ġez ma rek jgħajda, xo? Għax, tana għajna jħem ġeb, da jgħidira ħanka bajna jħem. Imma veru, vera kjajdu, il-mod kif tamel u snafjena. Stamel. Il-mod kif tkun, eżempju, jena ma tistax, jekk il-kelba jena minar matrit l-ranġara kiesħata. Għattala ħabħal sejda, sewa għattajda n-stess għallura, mux ekk. Jekk, per eżempju, jena mur nifraħbi għawna mila, jaj. Ġvim, mill-ewel, għara, mill-ewel. Ma di għan karok, u ta' ma ta' bitlu mid-dana billu, u mill-ewel jiġi jaqbes u. Ej, isma ħana dal filmatek hello hello. Ej, ħana raw. Bil-ritratti ta' nala u. Namilla naqra. Ħana raw filmki.
ċafa. Nimmissjaw, dakara, sewat nċafċa fara. Kienet. Zajra balla suf, u għadni najdilek, jien najdilek tifla bħafna suf. Nimmiskina u koll. Għax, per eżempju, mandiġ, jini se ma nala, ma jien nala banana, pitċi witċi, ma nafx ma najdilek iktar ġifiri. Imma noqodu mbatek, u d-dimennis, ikunu nis. Id-dar, hyper, id-dar, per eżempju, anka fi xenni tħoljen id-dar, t-tġi taqbat, toħod li l-kalzetti għal motta l-kelma, jien nafu qed nilbes. Dik tal-kalzetti għax ħaġa. Jien joħod il-kalzetti mill-washing machine. Jien anke l-washing machine tikolhom il-kalzetti għax qed ma nsibhom. Ma għandik storja oħra. Dar spiċċa bil-kalzetti neqsi. Meta jkollok il-klib tkun ta' vera. Veru, veru. Ma semmejt id-dar. Toħodha f'postijiet jew kif isiba diffiċli faċli? Le, noħodha. Imma ħafna postijiet pet friendly. Iva, u anka biex nikol, per eżempju, morru niklu ximkien, restorant mus l-ewwel darba li ħadta. Fil-verità, per eżempju, l-fass li tagħmel huwa d-dar li trid tikol mill-platt tiegħi, per eżempju, l-restorant mus se tagħmilha barra. Għax titħallaq imma meta kienet żgħira. Kristof nabija barra, nimxu, eccetera, u tħaltet ħafna ma' nies. Eżatt. Allora jisa bla ma' dik importanti, ġili skont il-karattru vera u kollox, diskanta, klipp għandhom il-karattru. U fil-verità, nala tider kbira, ma' da' zaħira. Sedaħda, tal-aq wan. Ġiviri. Teċ kem ferħet ma' kullħatta u xindahlet. Ġara. Lili, ħanibqa għaw għanna. Ġara, nal. Ħanini. Għanna mistoqsija minn għand Benwa. Għanna lewa l-Altizjana, be. Tiziana d-darba. Għallu nofsna l-tajjeb. Smajnik t-tkellem ħafna fuq l-esperienza li kellek ma' Nala din is-sena. Xit fisser verament Nala lik? Il, jina Nala bidlit li ħajti. Ikkalmatni, veru ta', ikkalmatni u madnix xorta din iġri wara l-ħin, eċċetra, ma sirt insib ħin iktar biex inkun id-dar. Xi ġmielu? Iġifieri pereżempju għal-mod tal-kemm hekk f'nofsinhar qabel kont ngħid iva issa nieħu xi ħaġa malajr u nibqa' għaddejja. Illum ma nagħmilx ngħid li ħammur nikol id-dar, nagħmel sija sija u nofs hemmhekk u mbagħad inkompli. Ġifieri hemm neħħejt dak il- Iva, u fejn issa pereżempju anke ġieli mort meeting li naf li nkun nista sewwa u noħodha miegħi. Nifhmek. Jiena ma rridx li l-kelba baqgħet id-dar għax jiena ġust xogħol eċċetra. Ju fil-verità fil-għaxija ingerger ħafna u ġili nabdu nġildu ma nqodu nil-ek xim minna li għalijiet tifem kollox u iktar ma werza iktar għetuħu pjaċir bil-ħagġa. Imma xorta tifem il-fatt li tkun għaddi ta' mont taħin per eżempju li kienet weħda. Allora di trid tilab, trid il-ħin tagħha. Madnix per eżempju għajja ħanqot nara film. Mont fajt fuq s-sufan, forget it. Naf li. Għadam jgħak fi s-sodda jew? Mux fuq s-sodda, mal-art torqot, għanda kuxina, eccetera, ma mal-art torqot. Kif id-darri jew? Imma mbagħad issa meta tħoss il-bart, weħeda titla. U miluġ vera gustajta, ċaċni bella jien. Miluġ għabdet toħlom, naħseb kella xieħol ma kera. Joħol muħafna ta'. Uġiet, u bdit għajimni. U bdejt ma jistax ikun di kelba, jina għet noħlom jien jew zġara. U di kelba sejre. U bejzik li t-fajt di għafu għaw raqdet. Forsi għol mod bik ta' xieħmar il-lej. Għol mod tal-biza. Mela, jina nishtiq nir-ingrazzjak ħafna. Il-ħin ta' natar, vera ħad għosilt għajt ma' nala. Roset, nal. Grazie ħafna l-ġorn, minn ġiġek kof fotografi li tista tidħol wara xin speċa program, tħol fuq sibtek Facebook u tara ritratti li ħal nala u ritratti għala fużalu għahda ħajod l-ok għbjara. Eja, sit, nala. Għandu tattika, għamilla, idħol, idħol, u idħol, ġorn, idħol, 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 għamilla, għamilla. Mux għed tisimaw, himmandu tattika. Eja, għahda la, semma xilom, ek mil-bot, semma xilom, stenna jela, jela, jela. Kif tagħmel? Hala, hala, elsa, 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 ħajra wiċċa mala, elsa, elsa. Merġa min. Grazzi lil ġol, għax dik jagħmel lil Rocco. Meta jidħol ipod dak mill-ewwel Rocco dar, eh?
Għalek najt fi kultan ġbaħersi, su ġozma reżal. ġozma għati poza retratti, u jitħolu, għara verat najt fuq ġozma uġet jismalla xie għatni għaw fil-kontrollu. Mela, ma bdaq sekk. ċimkien għara ġinna għalu. Għajn għadna nil-psej, nuċċof. Imma bis-suflanna għajn. Mela, ħana rsaq din naħa, grazzi lil-Borċ Cardona Company Limited. Kemm li sponsor jawan kalli Rocco, blikel ta' xibajnu apposta, u n-ringrazzjom ħafna, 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 u l-lum ħasbu biex jgħatu li għalli l-nala, mela, għanna dan il- Derma Comfort illi u għamu għamu biex n-neħjan kal-allerġiju għek ġviri tisa tħaltu għanka kitti għarofu djaw jowet tħaltu mjaw grazzi ħafna l-Royal Canin umbat mela għandi din naħaw kol senna ħanu ħodom dik il-naħata dan uwa minħabba li nala kif għattin tanda ħafna suf għandek daw il-sashits illi huma għal-kull is għal-medium dogs għala naqa apposta Apposta, apposta, il-brit tijak xfini fakkarni? Australian Shepherd. Dawnu ma apposta l-Australian Shepherd l-istess tħallatu la malikel biex il-kowt taħħalpi li ġi jider ħafna izba. U jibqa ovvjament inta. Dawnu ma, għara xie xom, dawnu ma tijak, kolla tijak nala, ok? Alright, ti grazzi ħafna. Thank you ħafna. Nikont maħna u insomma ma semmejniex l-lum fuq nagħla kienet. Tibqaddija kif inti kant, tippreżenta. Alright. U nagħla importanti li tkun dejjem iċ-ċentru ta' ħajtek. Grazzi. Grazzi. Ħammorru għax-xogħol tiegħi issa ta' ġejlerit, tlaqna. Isma' tal-ekkurs.